Dan il-programm jirringrazzja lil Pemix, distributuri ta' Babylino, Everyday u Aptamil. Benna, Maypole, Orienta. L-aħħar ġurnata tas-sena u nixtiequ nirringrazzjawkom tal-li ġobkom tinaqdu magħna, nafu li ħafna qed jaraw dan il-programm anke li xi konna naqas ġieri u nafu minn ħafna messaġġi li battunna wkoll staqsejtuna jekk ħajkun il-programm, fil-fatt ħankomplu programm normali ma ħajkun daqsxejn differenti anke li ħajkun diskussjoni li nispera li tinteressakom ukoll. Però tajjeb li nibdew billi nilqgħu l-ewwel missiden tagħna li huwa Charles Cherry li huwa direttur mis-setqa, però ġie biex ikellimna fuq l-FSWS li kif tafu ma parti sew mill-programm tagħna li xaħna naħdmu ħafna biex nippromovu is-servizzi kollha illi huma joffru. Tajjeb li ngħidu li taħt il-kappa tal-FSWS hemm ħafna servizzi kemm għall-adulti kif ukoll għat-tfal. U aħna nippromovuhom kollha li xaħna dan il-programm għalkemm isegwu ħafna kbar illi nies huma li qed irabbu, nanniet, nies li għandhom it-tfal żgħar, imma aħna nippromovu s-servizzi kollha. Issa llum ġejt tkellimna għaliex isir annual report ovvjament u jsir jingħalaq qisu x-xogħol ta' dik is-sena. U ġejt tkellimna fuq hekk. Ekku, l-għonet, grazzi tal-istedina u nsellem ukoll it-telespettaturi kollha ta' Wan. Kif qed tgħid tajjeb inti, ekku l-annual report huwa ir-riżultat ta' ħidma ta' sena sħiħa fi ħdan l-FSWS. Meta ngħid FSWS, ovvjament qed nitkellem fuq l-aġenziji l-prinċipali li huma l-Aġenzija Setqa li mmexxiena, l-Aġenzija Appoġġ, l-Aġenzija għas-Servizzi Terapeutiċi u Servizzi fil-Komunità. U wkoll highlight li kellna propju matul 2018 kienu servizzi li komplejna niftħu u nkabru ġewwa Għawdex. Għax aħna nemnu li dak kollu li jiġi offrut Malta bl-istess mod għandu jiġi offrut Għawdex. U fil-fatt żviluppajna ħafna servizzi hemmhekk ukoll. Jiena li nippromovi ħafna servizzi tal-appoġġ u tal-FSWS in ġenerali u rajt bidla sħiħa ma inti qisek għex tax taħdem hemm. Kemm rajt differenza fin-nies li jmorru jitolbu għall-għajnuna għalkemm forsi għall-ewwel jieqogħdu lura x'jibżgħu li jidħlu f'ċertu affarijiet u hekk, imma rajt differenza tul dan is-snin? Iva, fil-fatt jiena bħala background ġej minn 14-il sena naħdem ġewwa l-Aġenzija Appoġġ u dal-aħħar sena kont qiegħed fit-tmum tal-Aġenzija Setqa. Però iva, bħalma s-soċjetà tevolvi kler, sfortunatament il-problemi soċjali evolvu wkoll. Jiġifieri d-differenzi li tara meta kont student niftakar l-ewwel darba li dħalt l-appoġġ kont għadni l-università għallum li tibda tara sitwazzjonijiet ġodda, realtajiet ġodda fis-soċjetà, iva, sitwazzjonijiet inbidlu, nemmen ukoll training li l-professjonisti tagħna jieħdu llum evolva wkoll u allura qegħdin ħafna iktar ippreparati biex nilqgħu u niddiljaw ma' dawn ir-realtajiet ġodda. Eżatt, iġinhom f'dan ir-rapport li huwa importanti biex intom tkunu tafu isma' x-xogħol tagħna fi x'inhu. Tista' tgħid pereżempju isma' s-sena li għaddiet ġew iktar nies ifittxu l-għajnuna, tkunu tistgħu tissessjaw din ħaġa. Żgur aħna ovvjament inżommu permezz meta nitkellem fuq il-fundazzjoni apparti dawn l-aġenziji li semmejt, hemm il-backup ukoll tal-head office tagħna fejn għandna t-timijiet ta' riċerka, l-HR office, il-finance office, u propju t-tim ta' riċerka wieħed mix-xogħlijiet tiegħu huwa dan. Ġifieri jekk inħallsu lejn is-sena 2018 missew mal-aġenziji tagħna madwar 16,000 individwu f'sena waħda. Ġifieri tibda dejjem qegħdin jiżdiedu n-nies li jersuqu lejn is-servizzi. U għalina dan huwa sodisfazzjon għax ifisser li hemm barra qegħdin nagħmlu ħoss
il-servizz li qegħdin noffru qed jintlaqa' tajjeb min-nies u iktar nies forsi qed jiġu iktar aware tas-sitwazzjoni tagħhom u qed ifittxu l-għajnuna tal-professjonisti tagħna. Sekku li hija xi ħaġa importanti ħafna fil-verità. Ma li x'aħna dejjem ngħidu isma' jekk tkun għaddej żmien diffiċli, tħossok mitluf dejjem importanti li tmur isib għajnuna ta' nies li huma professjonali li qed jaraw is-sitwazzjoni minn barra u li jistgħu jigwidaw aħjar biex inti sib l-għajnuna. Fil-fatt, aħna hekk tħares ftit anke lejn l-ammont ta' professjonisti li jaħdmu fil-fondazzjoni. Lejn l-aħħar tal-2012 konna noddu madwar 375 ruħ. Illum il-ġurnata professjonisti li bħala fondazzjoni noddu 830 ruħ. Ġifieri li 77% minnhom huma kollha professjonisti li b'xi mod jew ieħor għandhom kuntatt dirett ma' nies hemm barra. Ġifieri żdidna mhux ħażin matul dawn is-snin. Inti taħdem is-setqa ġifieri għandek job challenging ħafna wkoll huwa xi ħaġa challenging ukoll iġib il-budget. Ekku, dik dejjem hija challenge. U kif jiġi użat meta inti tiġġieled għall-budget u kif jiġi utilizzat? L-ewwel nett meta nitkellmu fuq il-budget lejn il-fondazzjoni tagħna dan ma jiġix mix-xejn, jiġifieri jkun hemm diskussjonijiet sħaħ tal-proġetti li jridu jiġu implementati, il-recruitment li inti jkollok ippjanat għas-snin li ġejjin, jiġifieri tara ftit ukoll is-servizzi fejn qed imorru l-evalwazzjoni tagħhom, fejn għandek bżonn tistressja iktar budget biex inti toffri servizz li forsi qed jiġi infittex iktar minn oħrajn, jiġifieri anke bħala budget, again, differenza bejn 2012 u llum, jiġifieri l-budget tal-fondazzjoni kien 7 miljuni u 300,000 way back fi 2012. Illum il-ġurnata il-budget tagħna huwa ta' 23 miljun li ġejjin ovvjament minn fondi pubbliċi u aħna dejjem nistressjaw l-importanza li dejjem nevalwaw il-servizzi li nkunu qegħdin noffru biex dejjem ikonna prodott għal avangwardja għan nies hemm barra fl-aħħar mill-aħħar jintużaw fondi pubbliċi u rridu ninżammu accountable għalihom. Proset ħafna. X'inhu x-xogħol li jrid isir? Ix-xogħol dejjem għaddej, imma hemm xi ħaġa li forsi tista' tgħidilna isma' s-sena d-dieħla aħna bħala fondazzjoni ħa naħdmu biex nagħmlu hekk jew jiena bħala setqa. Aħna bħala setqa nibda bħala setqa pers li ovvjament immexxi dik l-aġenzija. Tul din l-aħħar sena, apparti li bħal żmien sena jisu fil-21 ta' Deċembru biex inkun eżatt. Irristrutturajna, ingħatajna budget propju biex nirristrutturaw il-programm residenzjali, l-ambjent fiżiku tiegħu. Ġifieri kien hemm bżonn ta' xogħol estensiv biex ir-residenti tagħna li jkunu qegħdin jagħmlu programm ta' riabilitazzjoni ikunu jistgħu jgawdu minn faċilitajiet anke d-dinjità tagħhom fl-aħħar mill-aħħar u investajna ftit flus mhux ħażin hemmhekk. Barra minn hekk bħala aġenzija tul din l-aħħar sena żviluppajna wkoll ħafna servizzi, ħassejna l-bżonn li bħalma għedna s-soċjetà tevolvi, sfortunatament is-sostanzi li jkunu qed iduru magħna jevolvu wkoll u id-dependenzi jevolvu. Ġifieri aħna qegħdin nitrenjaw lil professjonisti tagħna li iktar milli ħarsu lejn is-servizzi kif kienu qabel, servizz relatat għall-użu tal-alkohol, servizz relatat għall-abbuż mid-droga. Illum qed nitkellmu iktar fuq addictions. Għax aħna nemmnu li dak li ġalek tasal għal-problema għad-dipendenza irid jiġi tekil iktar milli nisseparaw is-servizzi skont is-sustanza. U l-programm ta' riabilitazzjoni propju dawarnieh fuq dan il-modell fejn huwa l-itwal programm f'Malta, il-programm tas-setqa, huwa kollox idum sena u xarejn, fejn għandek l-ewwel xarejn inti ħad tidħol, ħad tiġi assessed minn psychologist biex tara inti x'għandek bżonn bħala individu f'dan il-programm. Mill-ewwel ukoll introduċejna l-kunċett li jkun hemm family therapist għax aħna nemmnu li inutli tittakilja l-individu, tara s-sistema ta' madwar dak l-individu. Għax once li ħareġ mill-programm ħajra jfaċċja l-istess realtajiet. Għadu naħdmu miegħu wkoll. Mbagħad ħajkun hemm is-sitt xhur fejn inti ħataqatta fuq livell terapeutiku il-programm innifsu fejn anke nintroduċu konċetti ġodda bħal mija l-permakultura fejn inti timmassimizza l-art li għandna fil-madwar hemmhekk ġewwa ħal-Farruċ u il-residenti jkunu qegħdin jikkontribwixxu fix-xogħol fost affarijiet oħra agrikoli biex huma qed iħossu sense of belonging u qegħdin jaraw riżultat tax-xogħol tagħhom. Fl-aħħar mill-aħħar mbagħad għamilna t-tielet fażi li għalina hija kruċjali li forsi kienet xi ftit nieqsa li hija
ir-re-entry phase, fejn inti il-kunċett primarju li inti ma tħallx ġewwa programm residenzjali isek tħall ġewwa washing machine u ħriġt nadif. Inti taf li once ħad tiffaċċja realtà hemm barra ħaterġa' issib ċertu tentazzjonijiet u allura l-aħħar fażi il-resident beda joħroġ qiegħed jiffaċċja r-realtà hemm barra, beda jaħdem, jiġi jorqod lura fil-programm imma beda jieħu fil tas-sitwazzjonijiet hemm barra. U diġà bdejna nagħmluha fit-tieni fażi. Jiena nittama li ħajkonna okkażjoni fejn nitkellmu fuq dan, għalkemm dan huwa programm li niffukaw ħafna fuq it-trobbija ta' tfal meta jkunu għadhom żgħar, din hija xi ħaġa li tinkwita lil ħafna nies, it-tfal jikbru mal-għajda ta' silma u dan is-suġġett nittekiljaw ħafna, niddiskutu ħafna fil-programm dan. Intema li forsi tilqa' l-istedina tagħna terġa' tkun magħna li x'aħna dan il-programm għal dan l-għan nagħmluh biex nippruvaw nipprevjenu u nagħtu trobbija mill-aqwa mhux għax in-nies li daħlu f'dawk l-addictions forsi ma kellhomx trobbija tajba ta' stejjer huma totalment differenti minn xulxin, ma sax tajt le, aħna nippruvaw nagħmlu mill-aħjar li nista' bħala ġenituri u bħala nies li rabbu u mbagħad naraw hemm. Għalhekk dan is-suġġett nixtiequ niddiskutu naqxejn iktar fid-dettall, nixtieq nirringrazzja lill FSWS minn hawnhekk li ħankomplu naħdmu magħhom, imma kien importanti li nitkellmu fuq dan l-annual report ħalli intom għaliex issa intom drajtu wkoll min isegwi l-programm tagħna ddara wkoll illi aħna nippruvaw noħolqu għarfien mis-servizzi u hekk tkunu tafu isma' l-FSWS għalfejn qed jaħdmu għalina l-koll wara kollox biex aħna nsibu l-għajnuna neċessarja fil-momenti diffiċli f'ħajtna. Grazzi ħafna. Nawguralek sena ġdida issa mill-isbaħ lilek u l-familja tiegħek. Aħna ħankomplu bil-programm tagħna Dak Li Jgħod Ep magħna. Din ir-rokna ġiet miġuba lilek biex xewqa tajba ta' Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali. Idħol fil-paġna tagħna Dak Li Jgħod Gwida l-Ġenituri u sib din il-caption. Għafas like u share u idħol fiċ-ċans li tirbaħ hamper bi prodotti għal valur ta' €30 minant Pemix Distributors. Liema huwa l-prodott mustela favorit tiegħek? Għajdilna billi tikkummenta taħt dan il-post biex tidħol fiċ-ċans li tirbaħ hamper b'valur ta' €50 prodotti mustela. Termini u kundizzjonijiet japplikaw. U fil-fatt dan huwa l-aħħar programm tas-sena, mhux l-programm tagħna fadlilna ħafna. U biex nispiċċaw ħanitkellmu fuq trobbija ta' tfal, ovvjament ħaniddiskutu imma qatt panel kif nafin. Kif intom, Matthew, Kristina u David, grazzi ħafna tal-li joġobkom. Tiġu David, jiġi, Matthew jiġi, Kristina, nispera li tibda tiġi issa wkoll. Thank you. Bħala mami wkoll. Mela ħanibda ladies, Kristina hija mami ta' żewġ tfal. Kemm għandhom? 3 u 5. 3 u 5. Inti taħdem bħala propja l-professjoni tiegħek hija speech therapist. Eżatt. Imma għandha page interessanti ħafna fuq Instagram ukoll. Għajdilhom x'isima. My monkeys and I. My monkeys and I issa nippromotjaw ilek taħli jkunu jistgħu jiffollowjawk ukoll. David illi huwa blogger nistgħu ngħidu issa wkoll u li huwa il-founder tas-sit The Maltese Daddy illi dan is-sit ħantellaw is-sit ukoll fuq il-paġna biex terġgħu tarawha tikber ħafna issab ħafna nies li jikkontribwixxu fiha. Għalija kienet suċċess, ġifieri issa tikber il-baby qed tikber tiegħek ukoll kemm għandha? Sena u xarejn issa. Sena u xarejn u min jaf kemm qed titgħallem meta tiltaqa' ma' daw il-professjonisti kollha David. Ħafna. Min jaf. Hija xi ħaġa li tibqa' mbellaħ kemm hawn affarijiet li sabiħ li titgħallem. Daqshekk. U magħna l-Matthew li ma tafux li Matthew ilu kun magħna mill-bidu ta' dan il-programm snin li jaħdem bħala counselor imma dejjem jagħti l-kontribut tiegħu tajjeb meta nitlu f'dawn is-suġġetti. Kif anti? Tajjeb. Kellkom sena tajba? Iva. Kellek sena tajba? Suċċess. Kien naqra hekk, ups and downs u kien hemm ħafna challenges imma naħseb hekk ma tħares sura ngħid sena tajba. Eżatt, kollox. Ma taħsibx li perspettiva ta' kif tara l-ħajja? Jien hekk naħseb. Jien naħseb li Jista' kull problema jkun- kif tħares lejha. Daqshekk. U kull sitwazzjoni kif tħares lejha. Mhux hekk? Tħarsu tippruvaw li tfal tagħkom trabbuhom li ħarsu lejn il-ħajja b'mod pożittiv, ittuha importanza dik il-ħaġa.
ħafna il-ħajja dejjem ħattik isek mhux dbatijiet challenges, imma importanti ħafna li jitgħallmu il-ħajja mhux dejjem sabiħa ma you have to make do of what you have. U tibqa' tipprova dik ħaġa dejjem ngħidilhom. Jekk ma jirnexxilkomx ma jimpurtax, ibqgħu ippruvaw taqtawx qalbkom fl-aħħar x'imkien ħajjirnexxilhom. Dal-aħħar kont qed nara ftit riċerka u vera tagħmel sens li tajt li mis-60s l hawnhekk ir-reżiljenza ta' ħafna minna naqset. U minħabba li qabel konna inqas komdi u konna iktar niltaqgħu ma' problemi minn ta' eta żgħira, iktar draw it-tfal jaffaċċjaw ċertu sitwazzjonijiet. Illum il-ġurnata minħabba li t-tfal b'xorti tajba jitrabbew ġo pajjiż safe, ġo familji li edukati u jafu kif għandhom irabbu. Mbagħad hemm min-naħa l-oħra li t-tfal meta jiltaqgħu mal-problemi meta jikbru mhumiex ikunu daqshekk. Bil-Malti aħna ngħidu li t-tfal tagħna huma naqrien iktar infiżdin. Ngħidu ċari. It-tfal tagħna llum huma nfiżdin. U nindunaw u nirrealizzawha jekk għandkom tfal żgħar meta jikbru. Tinduna kemm fis-sidnihom u kemm għamilna żbalji. Imma mbagħad on the other hand ma tistax tmur lura u tgħid li ara mela ħalli ntellaħħom li natfu d-dar minn fuq is-isfel u ma ntihomx pocket money jew ma nixxilhomx affarijiet għax mhux reali għax ħajbatu huma fil-ħajja. Ma forsi tħallihom jaffaċċjaw ċertu problemi. Flok tipproteġġihom minn kull problema. Maħniex nagħmluha u din naħseb. Ejja, għajdli inti, sala jkollok it-tifla tikber naqra ħajnexxielek tagħmilha. Nifhimni, jiena t-tifla ġabdet tesperimenta ċertu affarijiet u tibda ta' kemm huma differenti l-ommijiet u l-missirijiet, qed fimt il-ħaġa. L-ommijiet huma aktar protettivi l-tfal tagħhom u l-missied daqs iktar venturużi. U nibda nara differenza li meta pereżempju t-tifla meta taqa' mhux dak it-tip immur niġri ngħidu xi tifhem? Inqajjimha ngħidla kompli għaddejja, tifhem? Imbagħad il-marja hija aktar mhux qed ngħidlek it-tnejn irid ikun hemm bilanċ, tifhem? Il-ħaġa hi li jien nifhem li il-marja tibqa' kif inhi u l-raġel jibqa' kif inhu, imma il-ħaġa li it-tnejn li huma jridu jkunu jaqblu u jrabbu t-tfal kif qalet Kristina dak it-tip li jaffaċċjaw ir-realtà u dejjem jaqtajdlhom biex ma jaqtawx qalbhom. Kemm għandna bżonn nagħmlu għad il-ħaġa fil-ħajja li qed ngħixu. Ħafna li ma jien naħseb li awtomatikament naqraw kemm naqraw kodba u nagħmel kemm nagħmel dak li ottijiet. Fl-aħħar mill-aħħar meta tiġi jassi u no, jisek timxi bil-qalb u timxi b'dak li taħseb li hu tajjeb dak il-ħin. U hija fsa ta' qalb li inti tara xi ħadd li tant tħobb li għaddej minn żmien diffiċli jew li weġġa jew li ġifieri kemm jista' jkun tagħmel sens u hija reazzjoni naturali. Intom ma taħsbux il-ġenerazzjoni ta' qabilna, x'taħseb li kienu daqsxejn mhux kattivi imma kellhom qalbhom daqsxejn iktar kien naf xejnula bil-Malti xierfa. Jiena qed nassumi jien kien hemm iktar tfal allura għandek iktar attenzjoni maqsuma bej iktar tfal. Mhux hekk m'għandekx tifel wieħed biss jew tifel. Vera, allura kollox isu jmur. U kultant naħseb jiena naqraw ħafna u kultant nossessjonaw ftit li u torta nies bħali ta' jiġri li jekk tagħmel hekk ħażin, jekk tagħmel hekk meta jkollok xi ħajġila hekk. U dejjem kważi ċertu paranoja li msiken il-parents jisom taf kif nagħmel li ħajkollha xi problema psikoloġika tit-tifla taf kif. Vera. Allora kultant isma' li timxi man-natura ma kif tħossok u trabbi b'dak il-mod mhux idea ħażina laqqas. U li tikkomunika magħhom. Fil-fatt nistaqsikom intom fajnejkom xi tfisser komunikazzjoni ħa nistaqsi lilek għax hija qisha naqxejn il-qasam tiegħek u inti. Skont xi trid tistaqsi biha m'għax fiha ħafna livelli. Komunikazzjoni ma' tfal f'kull età. Ħa nibdew feta żgħira. Inti għandek tfal żgħar. Iva. Kif tikkomunika ma' tfal tiegħek? Kif taħseb illi qed tikkomunika tajjeb ma' tfal tiegħek? Naħseb l-iktar ħaġa importanti li tkun preżenti. Mhux fiżikament biss, li tkun hemmhekk li meta jiġu biex ikellmuk qed tismagħhom, tipprova xi kultant vera diffiċli. Tipprova ma tagħtix każ l-affarijiet l-oħra li għandek madwarek, tinżel għal-livell tagħhom, eye contact u turihom li vera tisma'. Jiena tfal tiegħi meta ġieli pereżempju ikun qed tkellim lit-tifel iktar u nibda miexi jgħid jiġbed l-attenzjoni li mami qaf ħares lejja qed inkellmek. Jgħidlu iva qed nisimgħek imma huma li huma iva bħalma aħna fil-verità jiena niddejjaq jekk qed tinkellem il xi ħadd
u ħares in-naħa l-oħra. Jo tirrispondi l-mobile, eżatt. Per eżempju, t-tifla ħaġa ma tkun taf li jekk ngħidilha ġifieri mhux qed nagħti kasa, tgħidli say yes. Il-mamma mija. It-tfal joħdu għadi ħafna met. U għalihom importanti ħafna li tkun jademmek biex tismagħhom. Billi ma mod taħseb li tikkomunika tajjeb mat-tifla tiegħek għalkemm hija iżgħar fl-età. Il-ħaġa bħalissa nisa nikkomunikaw li biss mhux qed titkellem għax il-ħaġa tibda kif jgħid l-Ingliż babbling at the moment, tifhem li dak it-tip tibda tkellema. U l-ħaġek, per eżempju, jien x-xogħol tiegħi ġieli nibqa' kemm jista' jkun jien nitlaq mix-xogħol u tipo biex imur nhar tifla biex noqgħod mat-tifla u nilgħab ukoll. Ma s-soltu ma sax nagħmel shutdown ħabba x-xogħol, dejjem jrid ikolli bil-mobile ngħid tidħol email hemm tidħol email hawn. Allura meta nkun qed nilgħab mat-tifla u tidħol li ħaġa urġenti, qiegħed fuq il-mobile biex niċċekkjat. Tibda tagħmel li waħd tipo tap li tgħid li tipo isma' tikasi. Wada ta' mill-li jek, tipo, niġi f'post najt veranda raġu, naqbat nit fil-mobile. Marelli. U niprofa, ġivi anka ta' zaħira, hija importanti li jien nifhem li dak it-tip li bizlin, għanna ħafna x'namlu pala ġenituri, tnej li aħna, u tiddem issib ċans għalihom anke għandek 10 minuti, 20 minuta, dik l-20 minuta, prova jekk inti taf li għandek ħafna x'tagħmel dik l-20 minuta, żomma. Ewa investiment, aħna nasbu li ewa investiment allura meta jkunu żarna tu kemm nistgħu komunikazzjoni u naqrawlhom l-istejru hekk, imma baċċerta ħajġu feta. Fejn laqas ħajkalkulawk. Let's face it. Imma xorta inti bħala ġenitur għandek tkun hemm. Ġifieri billi huma ħajnġibdu naqalura, inti għandek tibqa' stabbli u dejjem tibqa' preżenti. Issa ovvjament ma sax isfurzhom li jħarsu lejk jkunu hemm, imma dik id-darba f'mit qamar li għadu nofsa kelma titkun hemmhekk ukoll. Dik hija milestone kbira għall-ġenituri biex jifhmu mbagħad. Imma aħna lازم nkunu isma' hemmhekk ngħidu. Huwa perjodu x'in jgħaddi mbagħad jerġgħu jiġrura. Femt ħafna drabi. Tifhem jiġifieri. Tajjeb. Ħansaqsikom xi ħaġa oħra issa, couple time. Dak huwa l-expertise ta' mezzi ġifieri mezzi ħajdilna ta' Tagħtuh importanza intom, ħanajdilkom jien forsi qed tiddejqu tajdu mumla, sekk ma ġara xi ġin tkellmu ħafna. Pereżempju jiena dejjem ngħidha u neqpa' nirrepetiha li jiena meta kienu żgħar it-tfal tiegħi żbaljajt ħafna għaliex kont nikkonċentra ħafna dejjem u jekk pereżempju kien ikollna ikla t-tnejn tali aħna jiena u r-raġel konna ngħidu li mhux ħanħalluhom għax diġà naħdmu. U mbagħad ħanqogħdu nerġgħu nħalluhom biex noqogħdu noħorġu waħedna konna nħossuna guilty ma konniex immorru. Illum li kibru realizzaj li għamil żbar l-kbir. Imma mbagħad tengot kont laki biżejjed li pajnem ma seta forsi kien hemm konsegwenzi. Titħallu f'din in-nassa li tajdu isma' aħjar noqgħod ma' tfal pereżempju jew niddejja nħallihom warajja. Le. Kemm int brava pro. Għalzi kolli calm down meta nkunu ħammur xi weekend break jew hekk. Vera, illa how good. Tajjeb. Imma laki li għandna s-support tal-familja. U l-ewwel darba mhux ħanikdeb, l-ewwel darba tkun naqra ansjuża tgħid kif ħajħodu għat-tfal, kif pereżempju jieħdu il-ġenituru tiegħi jew tiegħu. Imma tant jieħdu gost it-tfal. Illum il-ġurnata jekk ngħidilhom li ħajjagħmlu sleepover għand in-nanna li mhix daqshekk frekwenti, pereżempju nagħmlu weekend breaks forsi l darbit fis-sena. Eżatt. Ma jkunu eċitati u jitrittarhom jagħmlu l-bagalja mal-imur. Baj, ħatitlaq tipo mami, baj. Importanti kemm għalina bħala couple time. Importanti kemm għandna n-nies li jistgħu jgawdu iktar it-tfal, importanti għat-tfal li ħajjagħmlu naqra kwalità għandna n-nies. Aħna naħsbu li ħanitilqu aħna da tfal ħajqogħdu frokna jikbu u jiddispraw. Meta tkun ħatitlaqhom l-ewwel darba hekk taħseb ta' u li mhux kapaċi jduhom jieklu u mina ħajħalluhom maħmudin. Dik qiegħda f'moħħna fil-fissazzjoni ta' moħħna. Vera? Issa ħansaqsu David. Naqbel ma' Kristina x'dak it-tip li aħna pers li għadna fil-bidu sa tajt. Kienet l-ewwel darba li ħallejnija, ovvjament jien il-problema il-marja tiegħi barranija, ġifieri il-parents tagħha din barra Malta. Allura hemm ommi missier biss jista' jieħdu ħsieb it-tifla. Ġifieri jien qiegħed f'stat li irid inkun naf, irid inkun ċert li ommi missier jistgħu jżommu t-tifla. Imma da pers li issa palissa din bil-festi, kliet, lemla, u tifhem, pereżempju l-weekend li għadda kelli żewġ kliet wara xulxin. Jien ħassejtni guilty nħalli t-tifla, imma dak it-tip inħares li l-mara ngħidla isma'
għandna bżonn li noħorġu nżommu ftit ħin għalina wkoll. U tivilassa, fil-fatt, il-mardi t-ċekja l-mobile biex t-ċekja kollu. Għatti l-asma, toħx tinkwiet, għom sir rabbow li, rabbow li l-loħti, għatti femmi ġivi, un bat tħossa, ġibat tħossa anka jie tivilassa. U anka jien nivilassa, mandekx dik il-ħagġa, xik toħodom ġo restaurant, jew toħodom fikla, moħħok ma jkunx hemm. You need to, dejjem tħajs li jom, tibda dajt xinu ma jagħmlu. U ma bizlin bizzejt biex jodu kwieti u kollox u għek, għallura dak tipi ħaġa sabiħa li okkazjoni li hemm u okkazjoni law. Jien per eżempju xi ħaġa li kont naħseb salija li kif qed tgħid inti n-nies jieħdu pjaċir bihom, ma jien dejjem kont naħseb li ħajdejquhom pereżempju, konna jdaw rabbew tagħhom il-fejn għandu għodu tiegħi. Fimt salija li kienu għajde, u x'huma Dialogu ma' n-nanniet li kemm huwa l-limit tagħhom ukoll. Forsi ta' darba fil-ġimgħa mhumiex lesti jżommuhom, imma darba kull 15 forsi huma ma jsibux problema biha. Jew inkella forsi ma jorqdux hemm tiġborhom fil-11 ta' billej, imma titdialoga Inti tista' tgħidilna Matthew ma illu l-ġurnata inti ilek tiġi snin fil-programm tiegħi u rajna d-differenza minn sena l-oħra. Illum il-ġurnata kemm hu importanti couple time? ħafna. Jiena naf li nista' ma jisni dak li ħanġib l-aħbarijiet il-ħżien, imma l-attenzjoni biex tagħti int lill-partner tiegħek ħad tieħu ħadd fuq Instagram, fuq Facebook, dik il-verità. Jiġifieri taf kif jew like, jew comment, jew hello kif inti kemm ma narak. Ġifieri inti tinvesti fl-adult li jieħor fir-relazzjoni hija importanti ħafna. U importanti tajjeb ħafna bħalma qalet anke għat-tfal li jitgħalmu li kultant ismani. ħanorqdu għand in-nanniet jew għand ħbib tagħna u mbagħad nieħdu ħsieb it-tfal tagħhom aħna. Taf kif jista' jkun ukoll. Imma di li kultant għax ħajmissjawna x'aħna kollox għalihom hija iktar għalina l-ġenituri milli għat-tfal. Kultant di l-idea li aħna minna tfal u daw ma jgħixux mingħajrna iktar isservi lilna bħala ġenituri mill-isservi l-uliedna. Vera. U importanti fil-verità. Din għamilnija status 50 ġimatilu fuq il-programm u kena mixed feelings totali. Ġifiri, jien kont sorpriza jek tislu fil-paġna u tizlu l-isfel, tellajnija bħala status. U kien hemm estremi, kien hemm dawk li kienu jaħsbuha bħali li għaxina meta kont issa m'għadniex ta' imbdil. Imma jien kont li għaxina ġibt tfal fid-dinja mela jiena rrid nieħsibhom. Ma nistax noqgħod insib ħin għalija, isiw qed nagħmel ġnub kbir. U mbagħad kellna xi ħadd u kien hemm erba' kummenti vera tajbin li għalax jiena barra li jiena jiena mara jew jiena għandi partner. Jew jiena partner ta' xi ħadd. Ġifieri dik hija. U hija edukazzjoni wkoll lilhom li jaraw u iltqajt ma' koppji fejn jinvolvu anke l-itfal meta forsi għandhom 5 u 6 u 7. Ma ejja ħanżu restorant tal-mami ħana ħodha tiekur. Ejja ħanżu restorant tal-papa ħanin tiekur. U jekk kollok it-tfal li supervjaw. Jidraw. Għax jiġu feta li jibdew jgħidulek inti ħirġa mal-mam, pereżempju jibdew jgħiru. U jidraw ma' żmien li jista' jkun isma' Friday night mal-mami, ma Saturday night ħanamlu family night u ħanaraw il-film li trid inti. Femt? Meta inti tgħix ġo familja, trid tiċċedi l-attenzjoni wkoll tan-nies oħrajn, ma jistax ikun dejjem l-attenzjoni fuqek. Maħna l-mamiz, taħsbu li l-mamiz huma differenti mid-daddies kif iġibu ruħhom ma' tfal? Iva. F'liema mod. Ma nafx, naħseb anke temperament ġieli. Naħseb bħala mami iktar mux ikunu d-dinja tal-ja tfal. Ma naħseb iwa. Sewa tajt. Issa da inti ħat irribetti, għalik le ġifiri? Le, jena dak it-tip li l-istess ħaġa, ma nifhem il-punt tagħha aħna we wire differently il-missirijiet, aħna naraw lenti nħobbu t-tfal daqskemm tħobb l-om, tifhem imma għandak ta' nurturing maħħa, Aħna vera naħsbu ta' sewa għettek dik. Ma naħsebx li naħsbu li aħna liktar nħobbu bit-tfal. Le, mux jek, li marċu fittex. Jien għandi ħabta li kull nejċa ħagġa, imma kif nejda ma tinstamax kif suppost. Tinkwetax xed nappoġġak. Kif tista' onestament? Għaxet nappoġġak. Tista' tkejjel imħabba. Kif tista' tkun Sar konna jidilhom kim nħobbkom jiena. Ħadd ma jħobbkom. Konna mill-accent fuqa biex norjom li jien li tal-nħobbom fid-dinja. Għallu, ovvja, naf li raġel tiegħi jħobbhom ukoll, imma
Deep down xorta naħseb ma jisirx ikun daqs. Ximħabba naħseb iktar tinkwieta forsi innarjen forsi iktar ninkwieta fuq ċuċati. U iktar realistiku għalfejn tinkwieta fuq hekk tipo. Id-definizzjoni dak it-tip. ma ninkwieta għal xi ħadd iktar nħobbu. Le, xorta ma nsibx li nħobbhom iktar ta' ġifieri. Ma nafx. Tajjeb, mela ħani fuq waqfa żgħira riklami u mbagħad ħankomplu għandna żewġ punti oħra x'niddiskutu għandna mislien ieħor u nkomplu bil-programm ovvjament. Immeqpaw magħna titilqunix. Mana intervista oħra importanti ħafna speċjalment f'dawn iż-żminijiet, Dr. Spiteri, grazzi ħafna tal-li joġbok tiġi huwa Clinical Chairperson tad-Dipartiment tal-Emerġenza. Eżattament. U dejna nitkellmu anka qabel ma bdejna din l-intervista kemm importanti biex nagħtu l-appell tagħna biex in-nies jgħodu attenti speċjalment f'dawn iż-żmien ta' festi llum. Speċifikament illum. New Year's Eve, speċjalment n-nies kbar li jsuqu ma jxorbux. Il-kampanji li nagħmlu, taħseb li qed jaslu b'xi mod? Milli qed tara? Eħleb, b'sodisfazzjon qed naraw li tul is-snin l-ammonti ta' inċidenti serji lejliet l-ewwel tas-sena u nhar l-ewwel tas-sena u fil-festi naqra qegħdin jonqsu. Ma jfissirx li dejjem qed ikollna l-istess suċċess anke mal-bqija tas-sena. Biss ħaġa żgħira li ta' min jinnota wkoll huwa li għalkemm il-messaġġ tagħna donnu qed jasal fejn jidħol drink driving, ma jfissirx li dak huwa l-unika riskju illi n-nies jesponu lilhom infushom meta jixorbu jew inkella fl-attivitajiet li għandhom x'jaqsmu ma' dan il-perjodu. Fil-fatt aħna wieħed mill-messaġġi li anke wassalna din is-sena kien il-kemm jista' jkun nieħdu ħsieb xulxin. Ma jfissirx illi għax jiena mhux sansu nista' allura nixrob kemm irrid u ma jfissirx illi jekk aħna ħriġna bħala grupp u għandi wħud mill-ħbieb tiegħi qegħdin jixorbu b'mod kontrollabbli m'għandix niġbed l-attenzjoni. Hemm ta' min jgħid li fid-dipartiment tagħna inċidenti relatati mal-alkoħol ma jfissirx illi hemm dawk l-inċidenti biss li jkunu involuti vetturi imma waqat ġiliet argumenti li jkun hemm minħabba li jkun hemm persuni taħt l-influenza tal-alkoħol jew ta' drogi, hemm anke nies b'kundizzjonijiet mediċi li jispiċċaw ħażin minħabba b'mod indirett minħabba l-alkoħol jew sustanzi oħra li jistgħu jittieħdu. Fil-fatt id-Dipartiment tal-Emerġenza, mid-Dipartiment tal-Emerġenza li ħana nafu li mmorru għalih u hemm id-Dipartiment tal-Emerġenza tat-tfal ukoll. Iva. Għajdilna daqsxejn fuq il-żewġ dipartimenti differenti. Mela ara fil-fatt is-sena l-Dipartiment tal-Emerġenza tat-tfal għala 5 snin jopera u kien esperiment li rnexxa ħafna. Xi ħaġa li barra minn Malta teżisti u b'sodisfazzjon naraw li dan anke dal-proġett hawn Malta rnexxa ħafna. Fil-fatt irnexxa frott viżjoni u frott anke relazzjoni eċċellenti li hemm bejn id-Dipartiment tal-Pedjatrija u d-Dipartiment tal-Emerġenza. Għax dan huwa dipartiment li għandu shared ownership u għandna resources miż-żewġ dipartimenti li jaħdmu flimkien day in day out fejn l-ammont ta' pazjenti li jaraw żdied u żdied u żdied kull sena. Jiġi qabel kien kulħadd imur fl-istess dipartiment u issa nqasmet il-biċċa. Kien daqsxejn se komplikata kien hemm il-pediatrics li dejjem kienu jaraw il-tfal li kellhom problemi mediċi. U aħna l-adulti konna naraw ukoll magħhom it-tfal li kellhom problemi ta' kirurġija ta' tfal. Minn 5 lil hawnhekk kien deċiż illi tagħmel sens għal ħafna raġunijiet u ħafna fatturi anke għall pazjenti żgħar stess illi dawk li għandhom 16 jew inqas ikunu maqsumin kompletament minn mal-adulti. Għal daqstant sakemm pazjent ma jkunx qiegħed f'kundizzjoni ħażina ħafna li jkollu bżonn dak li jgħidulhom resuscitation facilities, il-pazjent jiġi kkurat li għandu nqas minn 16 sena jew 16 sena u inqas jiġi kkurat f'dipartiment ieħor li qiegħed eżattament ma' ġenb id-Dipartiment tal-Emerġenza fejn anke l-ambjent huwa eżjed tranquill u eżjed iffukat biex jaqdi l-bżonnijiet tat-tfal. Fil-fatt ħafna nies jaħsbu li t-tfal huma adulti in miniature. Il-verità mhijiex dik, kemm b'mod psikoloġiku, kemm b'mod anke anatomiku, fiżjoloġiku, it-tfal huma xi ħaġa kompletament differenti mill-adulti. Daqshekk. Fil-verità, ikun hemm sfortunatament żmien fejn ikun iktar biżi dak id-dipartiment forsi jinnaf minħabba respiratory, jinnaf problems li jkun hawn f'ċertu żmien tas-sena. Li qed naraw li qed jiġri Malta u dak eżattament li ġara fil-bqija tal-Ewropa. Qabel kien ikollna s-seasons fejn jkollok seasons li huma biża' ħafna, seasons li jikwitaw ftit u seasons li mbagħad jerġgħu jirrankaw.
Li ġara f'tal-aħħar snin, jisu dan l-aħħar 3-4 snin, qed nutaw li prattikament id-dipartiment qed jibqa' biżi tul tas-sena kollha. Li jinbidel biss huwa t-tip ta' preżentazzjonijiet li jkollok. Fis-sajf ta' iżjed injuries, iżjed mart irrelatat maħruġ barra, ma' nies li għamlu ħafna ħin barra, ma' nies joqgħdu fix-xemx, u manka ma' injuries oħra li jistgħu jintaqgħu magħhom ħdej il-baħar. Fix-xitwa issa li bdejna nirrankaw sewa fix-xitwa minn Jannar, Frar, Marzu nibdew naraw ħafna nies anzjani li ikollhom ngħidulhom aħna l-faxxa vulnerabbli tal-popolazzjoni illi daw ikollhom ħafna mart kroniku li mal-inqas riħ mal-inqas daqsxejn influenza, s-sistemi tagħhom imorru into shutdown u jitlu b'ħafna problemi u ħafna komplikazzjoni akuti li anka jekk in-numri jkunu żdiedu fuq is-sajf xi ftit, imma l-komplessità tagħhom tkun ħafna iktar mill-affarijiet li jkollna fis-sajf li ħafna minnhom jinvolvu nies li għadhom relattivament żgħar u b'saħħithom. Tajjeb, ħadna pjaċir anke meta tkellimna l-ewwel darba fuq l-emerġenza ta' tfal ħafna nies mux ma kienu xjafu, ma kważi kienu ġodda minn għalihom li kienet is-sistema kif kienet qabel u ħadna pjaċir li ħloqna dan l-arfin. Però nixtieq minn naħa tiegħek tagħti appell lil-nies għax naf li ssir. Nies li forsi imorru għal xejn l-emerġenza li jkunu qed jieħdu ftit mill-ħin għal nies li verament ġenwinament ikollhom bżonn. L-emerġenza mhijiex kemm tal-adulti u kemm tal-kbar, mhijiex l-adulti u taż-żgħar, mhijiex sostitut għat-tabib tal-familja jew inkella d-dipartiment tal-kura primarja. Dan qed ngħidu mhux biss għax inti qed taħdilna l-ħin minn dawk il-pazjenti li iktar għandhom bżonn l-għajnuna tagħna li qegħdin f'periklu tal-mewt jew inkella f'periklu li jitilfu saqajhom jew idejhom minħabba kundizzjonijiet partikolari, imma wkoll il-poplu li tifhem illi nies li għandhom kundizzjonijiet li mhux daqshekk gravi fil-verità jaf jieħdu servizz aħjar mit-tabib tal-familja li jkun jaf il-familja għal ġenerazzjonijiet sħaħ jew għal snin sħaħ u anke mid-dipartiment tal-kura primarja li dawn huma speċjalizzati speċifikament biex jiddiljaw ma' affarijiet li mhumiex daqstant urġenti. U ta' min jgħid li għadna naraw ammont sostanzjali mhux ħażin ta' nies li jiġu anke l-emerġenza b'affarijiet li huma relattivament minuri u laqqas ikunu biss indenjaw ruhom imorru għand it-tabib tal-familja qabel ma jkunu rikorraw hemmhekk. U xtaqt li tgħaddi dal-appell biex nispiċċaw anke din l-intervista għaliex inkunu selfish kultant, inkunu daqsxejn isna tosti li qed nieħdu mill-ħin jiena nara li tieħdu minn Nikola du jċempel forsi għal xejn joqgħod isaqsi joqgħod ħafna ħin minn nies tal-emerġenza, allura nippruvaw nkunu daqsxejn iktar aware li ma nagħmlux dawn l-affarijiet inkunu qed ngħinu l-ħutna fl-aħħar mill-aħħar. Eżattament, il-riżorsi tad-dipartiment tal-emerġenza bħal kull dipartiment ieħor mhumiex kbir blaqih. Aħna xogħolna u li dawk ir-riżorsi li għandna ħaniffukkaw fuq min vera għandu bżonn. Biċċa xogħol kbira nawgurawlek sena ġdida mimlija ħidma lilek u l-kollegi illi tagħmlu xogħol eċċellenti, ħafna nisimgħu ħafna tifħir, ġifieri x-xogħol mexa ħafna u grazzi ħafna tax-xogħol illi tagħmlu awguri. Lilkom ukoll lit-telespettaturi. Grazzi wkoll il-Ministeru tas-Saħħa illi kien parti sew mill-programm u ħajqpa jkun fil-fatt fix-xhur li ġejjin. Issa ħanajdu grazzi u mmorru nkomplu għall-aħħar biċċa mal-mistiedna illi kienu magħna llum. Din ir-rokna ġiet miġġuba lilek biex xewqa tajba tal-Ministeru tas-Saħħa. Nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi. Espri għal ħwejjeġ, Sterling għal ġojellerija, Siraz għal xari bi prodotti Kotril, Pupa għal prodotti tal-makeup, Iżdin għal prodotti ta' żbuħija, Annalise Abela Adwiefer, Ilona Ċilja Piżani, il-coach tiegħi Anthony Meechin u Sky Spirit Gym. Ħankomplu fil-fatt niddiskutu ma' Kristina, ma' David u ma' Matthew, bdejna din id-diskussjoni. Suppost kellna fuq ċertu affarijiet ċerna x'imkien ieħor ma' dik is-sabiħ tad-diskussjoni, xi ħaġa li xtaqt nistaqsikom fil-ħajja li qed ngħixu llum. Peress li aħna biżi ħafna bħala ġenituri u hekk. Aħna jiena insibni qed nagħmel din iskuża li aħjar it-tfal jarawna biżi ħalli jitgħallmu minna anke ma nistax nagħmel mod ieħor bil-verità. Imma tfal li tieħdu eżempju tajjeb jew irridu nislaw jew ftit. X'taħsbu? Jien naħseb li tfal għandhom ikunu jafu li fil-ħajja trid tagħmel kollox bil-bilanċ
u prioritajiet ukoll. Hija vera. Ma jistax ikun li il-ħin ikun id-dedikat kollu fuqhom. Waqt li mbagħad ma jistax ikun li l-ħin ikun id-dedikat kollu fuq ix-xogħol. Naħseb li għandu jkun hemm. Jien tafx nibżaw għandi feeling, ma jkorreġuni, tax di vera open għal li għalkemm jiena minn dejjem kont ngħidilhom mami tittaħdem biex ġib il-flus, biex ħalas il-loans, u l-ilma u l-elettriku. Ma jien għandi feeling li tfal ma jimpurtux. Għajdi l-verità, u għedġani bija. Jien naħseb it-tfal importanti li jħossu li huma priorità wkoll. Naħseb jiena importanti li jarawna ngħixu ħajja fej ndaħlu sports, ndaħlu xogħol, ndaħlu karriera, ndaħlu ħinna l-kopja, imma li aħna indunajna li aħna ġenituri, allura tajna affarijiet li konna nagħmlu qabel ġewwa biex inqattaw ħin magħhom. Speċjalment fl-ewwel 6 snin tat-tfulija, il-kuntatt mal-ġenituri huwa vitali. Fl-ewwel 6 snin. U l-idea ta' quality time dak tridu nibqa' dej nitkellem dak kif il-ħossa. David ukoll L-idea ta' quality time jiena ma għalija ma tagħmel sens. Għax it-tfal ma jkellmukx għax għandek sija ċans magħhom u ħajdu dak li għandhom bżonn jgħidulek. It-tfal jittestjawk, jaraw x'burda ta' qiegħda. Ma nistgħux nagħmlu mod ieħor. M'għandniex choice ta' fil-ħajja tal-lum. Bil-forsi rridu ngħidu il-quality time tajjeb, forsi naħseb deep down. Kollha nafu li il-quality time mhix l-ideali, imma insomma mbagħad there again, ħanerġa' mmurlek lura fi żmien. Meta il-ġenituri tagħna kienu il-ħin kollu magħna 24 hours, ma kinux joqogħdu jintefgħu bil-qiegħda jilagħbu bil-mod li nilagħbu aħna llum. Laqqas. Imma kienu kemm ħafna attivitajiet oħra li kienu jagħmlu flimkien bħala familja u jekk ħarġu fl-għalqa, jekk marru jixtru, jekk qegħdin jieħdu ħsieb it-tfal li żgħar. Fimt? Kienu kemm ħafna affarijiet li jagħmlu flimkien. Fimt jekk qegħdin għatfu d-dar, jekk qegħdin jekk ħarġu, jekk qegħdin jippreparaw l-żgħar li bsuhom u hekk, fimt? Eżatt. Kien hemm ħafna affarijiet li kienu jagħmlu ħafna iktar u l-ġenituri kienu jkunu ħafna qasajjanin ukoll. X'taħsbu? Jiena naqbel ħafna li qed tgħidu, jien il-ħaġa tifla għadha żgħira, fehmm ġifieri jien bħalissa nitgħallem ukoll qiegħed, imma għalhekk il-blog tiegħi hija xi ħaġa li nitkellem ma' missierijiet oħrajn. U nibda ħafna missieriet jgħidu li issa għandhom it-tfal kbar, tifhem li 10, 13, u jiddispjaċihom għax ma kinux involuti, speċjalment il-missieriet għax kienu dejjem jaħdmu. Issa jien nibda ngħid jien ix-xogħol tiegħi huwa litteralment għandi mhux 8 sigħat, tifhem, ġifieri nipprova kemm jista' jkun nagħmel 8 sigħat, imma nipprova x-xogħol ma nieħdux miegħi d-dar. Imma ġieli jkun hemm ċertu affarijiet li tittara, imma il-ħaġa hi li nemmen hija bilanċ li m'għandux meta quality time ma' t-tifla mhux jiġifieri jiena nieqaf u nilgħab magħha biss, nagħmel sija nilgħab magħha, għax l-attention span tat-tifla tas-sena jekk tagħmel sija jew 10 minuti, xorta ħadd tapprezza li inti hemm. Jien nista' nemmen iktar huma affarijiet li tibda tallima minn issa għal quddiem għal ħajja, pereżempju inti tibda tallima flok tilgħab magħha torja kif tagħmel sandwich. Sena imma tiskanta, pereżempju issa titgħallem kif tikol waħedha flok nipprova nagħmilha qed nitmagħha illibisha biex ma tebba xejn, u dak it-tip intiha furketta jew marfa u tibda titgħallem kif tikol waħedha u dik hija quality time. M'għandux jaqsam jien nħodd bil-ġugarelli, naħed l-esma, jien nilagħbu hekk. Jien hekk nipprova ngħid il-ġenituri oħrajn, nipprova ngħidhom m'għandkomx għalfejn taqbdu tifqu mill-ħajja u tipprova kemm jista' jkun. Għax hemm ħafna ġenituri anke s-salommijiet qed jaħdmu daqs il-missier. Tifhem? Qattaw kważi ġurnata sieħa child case. X'tagħmel tiġi lura u tipprova tgħid isma' twaqqaf id-dinja biex tgħod ma' Għalhekk qed ngħidlek hija realtà li qed ngħixu fil-verità, ġew ħafna nies ma jistgħux jagħmlu mod ieħor. Għax naħdmu rridu, nħallsu l-loans u nagħmlu l-affarijiet. Ma issa qed tgħidli xi ħaġa. Jien nibża li kieku jkollna npoġġu ma' kull met jismana familja u naraw għalfejn naħdmu tas-sigħat kollha, ma naħsibx li huwa biex it-tfal tagħna jkunu ħajja aħjar. Naħseb jiena biex immor dik is-safra żejda biex nixtru nagħmlu dak il-kapriġ żejjed, biex il-mowbel ikun daw mhux ieħor. Nemmen li l-ewwel 6 snin ta' tfal tagħna huma l-ikt mhux nemmen
riċerka kollha fid-dinja kollha turi l-ewwel 60 huma l-iktar importanti għat-tfal tagħna. U li inti tażel li tqatta' ħin x'imkien ieħor minflok magħhom kapriċċjożament, mhux il-ħin ta' bil-fors, imma ta' bil-fors il-bżonn il-nidu l-want, il-bżonn u x-xewqa. Irridu nkunu onesti, meta nħarsu fil-merdu ngħidu jiena vera għandi bżonn nagħmel overtime, vera għandi bżonn niftaħ negozju ieħor bħalissa, vera għandi bżonn nagħmel masters bħalissa meta tfal tiegħi jagħmlu low levels jew meta it-tfal tiegħi. Naħseb illum il-ġurnata aħna naħsbu daqsxejn iktar fina milli naħseb għandek. Kun nibża li ngħixu f'soċjetà fejn ma naqsux milli kellna ma dejjem inżidu fuq li għandna. U tfal tagħna tfajnihom magħha l-affarijiet kollha l-oħra li. Jiena l-ħaġa jifhimni, jiena bħalissa qed niġġagilja x-xogħol tiegħi, il-blog tiegħi. Jiena nista' nagħmel iktar, imma kif qed jgħid Matthew, jien dak it-tip li jiena nipprova kemm jista' jkun jien sawwek nista' nagħmel iktar, bekk nagħmel iktar. U ma tiġik xewqa li tagħmel iktar. Iva, nixtieq nagħmel iktar, nixtieq nkun iktar involut fil-blog tiegħi, nixtieq nippostja kuljum, imma m'għandix ċans. Qed tifhem u jien dik li nipprova nuri lin-nies isma' jien m'għandix ċans ukoll, imma l-ftit ħin li għandi nipprova kemm jista' jkun mhux naqsmu biss mat-tifla, imma mal-familja tiegħi, għax anke mal-mara, għax dak it-tip għandek bżonn ukoll tipprova kemm jista' jkun taqqat familja sħiħa. Anke inti Kristina naqqas titmi xogħol fil-verità għamilta. Jien waqaft. U kif Jien ili 5 ħassejti? snin. Għalkemm kien hemm ħafna momenti diffiċli li kont qed ngħidulhom ġieli nikkontempla li naħrab jew li nara baħid insikum nistaħba f'post vera diffiċli. Kienu l-isbaħ snin ta' ħajti. U li kieku nista' nerġa' nreġġa'. I will do it in a heartbeat. Wow, nice. Kienet vera esperjenza sabiħa. Proset. Bil-diffikultajiet kollha tagħha. Le, vera proset għax hija xi ħaġa Jekk hemm xi ħadd li jista' u jixtieq u Tista' hekk tagħmilha. inħeġġu ħafna. Proset, vera smessa xejn. Proset ħafna, kemm ħadd peċi. Isma' kif mort, għax inti dejjem nisa ġibt lek jien, qatt ma kellek, ftit rari kellek ħeġi, mhux Tajjeb, Tajjeb, u qed ikun magħna. U bniedem li jafxet jagħmelu. Eżatt, David ħajkun magħna wkoll fil-ġimgħat li ġejjin, anke Kristina nispera li tieħu l-invit tagħna u tiġi Matthew wkoll dak for-grand taqsi tgħidilna ġażin teħġan skin ukoll. Għajna biex ħafna ġewta. Nixtieq ningrazzjakom ħafna, nixtieqilkom sena sabiħa mimli ħafna affarijiet sbieħ huma l-iktar saħħa u serenità. Kif qed ngħid lilkom qed ngħid lit-telespettaturi tagħna, lill-crew kollha, bid-direzzjoni, il-painter, il-floor manager, nixtieqlek ħafna saħħa u affarijiet sbieħ, ħafna safar u ħafna rebħ tal-Arsenal ukoll, jalla. Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor, wasalna fit-tmiem tas-sena, nerġgħu niltaqgħu is-sena d-dieħla ilma min irid għal ħafna iktar fil-programm dak li jgħod. Però sadantant aħna nipostjaw nżommukom aġġornati fil-paġna tagħna anke bil-blogs ta' David u bil-artikli minn Parentopedia, neqpaw nżommu il-paġna ġurnata. Grazzi ħafna u il-sena tajba lil kulħadd. Dan il-programm jirringrazzja lil Pemix, distributuri ta' Babylino, Everyday u Aptamil. Benna, Maypole, Orienta,